Jekk Għawdex huwa magħruf bħala l-Gżira l-Kwieta f'dawn il-jiem ta' festi ma tantx wieħed jista' jgħid illi huwa l-każ. Bosta attivitajiet inferixxin madwar il-Gżira u bosta nies li jżuruhom, inkluż mijiet ta' Maltin li telgħu sabiex iqattaw ġurnata jew ftit jiem ta' mistrieħ mal-familja jew mal-ħbib tagħhom. Iżda xi jfittxu l-aktar il-Maltin meta jżuru lil Għawdex? Hija regola tal-miliet, ta' żmien il-miliet niġi darba ndur dawra, pastizzi u kafe fil-għodu, tagħmel ix-shopping il-mara taqla li saqajja, issa mmorru għaw napputi qegħdin jilagħbu għajnsiela, mmorru naqra sem, mmorru nieklu, niġu nduru daqsxejn il-villaġġi għal dak id-dawl tal-miliet u tkun il-ħarġa tal-miliet għal darba f'sena nkun irid niġi fix-xitwa. Aħna niġu Għawdex bħal żmien dejjem biex naraw il-presepju ta' Għajnsielem. Tal-Kwiet nbidlu naqra x'pars li Malta żgħira tgħid biddel naqra mhux dejjem l-istess nar ta' ħadd. Ekku, niġu nduru naqraw u naqra kafe u pastizzi, u mbagħad imorru niklu fl-ofsinhar, forsi mmorru jekk ilaħqu il-presepju u ninżlu lura. Ġina nħobbu ħafna Għawdex u niġi għall-Kwiet u biex tisriħ naqla. Għawdex hija xi waħda differenti minn Malta fis-sens u nieħdu l-pjaċir naraw naqadwal it-tiżjin. Għandna naqra fejn noqogħdu xejn kbir. Għalhekk niġu Għawdex għad-differenza biss. Għandna farmhouse bejnietna ta' nqattaw daqsxejn mumenti għall-Kwiet bejn il-ħbieb. Jogħġobni Għawdex hekk fil-miliet u llejla morru naraw il-presepju. Nduru hekk nixtru. Mbagħad imorru nieklu, imorru presepju u ninżlu. Li nħobb noqgħod indur fuq l-affarijiet tal-ħwejjeġ u ħafna hekk. In-nies ma nġabrux ir-rabat biss. Il-qala fi ġnien il-familja attendew bosta familji bit-tfal żgħar għal attività li bidlet il-ġnien f'dinja tal-miliet b'attivitajiet u attrazzjonijiet fosthom bouncing castle u karattri bħal Frosted Snowman. Ġejna u bin-neputijiet u bit-tfal u llejla niklu x'imkien ukoll. Aħna propjament it-tnejn li aħna għandna eru Għawċin. Allura jisu Għawdex għalina mhux holiday huwa parti mill-identità tagħna. Fil-fatt niġu ta' spiss mhux biss fil-miliet, imma naturalment żmien il-miliet ma noqogħdux jekk ma nqattawx ftit jiem hawnhekk. Għalina Għawdex għandu post speċjali f'qalbna, għalina u għat-tfal tagħna wkoll. Eżatt, fil-fatt niġu għall-Kwiet il-verità mhux li hawn ħafna Kwiet, imma nħobbu niġu taf kif isek biex taqta' ftit mill-rutina ta' soltu hekk u niġu daqsxejn hekk nirrelaxjaw ftit. Bit-tfal tirrelaxja mill-inqas imma jieħdu piċċir ħafna ġifieri, nista' noqogħdu nduru daqsxejn l-attivitajiet li hawn għall-miliet. U fl-Arb, minkejja li t-temperatura ma kesħiġ biżżejjed sabiex jagħmel is-silġ, il-lokalità ħolqu żona fejn it-tfal jistgħu jiskejtjaw. Qiegħda nieħu gost ħafna fl-ice skating. Nieħu pjaċir nagħmel ice skating u s-sena l-oħra ġejtaw biex nagħmel ice skating. Ħadd gost u ġieli għamilt ice skating. U ma jonqsux Marsa l-Fornu u Xlendi fejn ukoll kien hemm preżenza qawwija ta' Maltin b'mod partikolari biex jieklu u anke jieħdu xi ġelad għaliex it-temp fetaħlu ġmielu. F'nofsinhar fi Xlendi grupp ta' nies qabżu jomu fil-Baħar Kiesa ħall-Oażi. Żjara ta' TVM News intemmet fil-pjazza ta' Għajnsielem fejn tispikka s-siġra tal-miliet magħmula kollha kemmi bi fliexken tal-ħġieġ. Anke hawn il-preżenza tan-nies ikkonfermat li Għawdex huwa destinazzjoni b'saħħitha għall-miliet.